19 ta' Awwissu San Ġwan Ewd, saċerdot, għex bejn l-1601 u l-1680. San Ġwan twieled f'Rhy, Normandija, Franza. Meta kellu 14-il sena missieru daħlu jistudja fil-kulleġġ tal-Ġiżwiti ta' Caen. Fl-1623 daħal fil-Kongregazzjoni tal-Oratorju ta' Franza, ordna saċerdot fl-1625 u beda il-ħajja apostolika billi mar jaħdem man-nies li kienu mardu bil-pesta li kienet qed tagħmel straġi fin-Normandija. Fl-1631 faqqat epidemija oħra u Ġwanni reġa' mar jgħin lill-vittmi biex ma jinfettax lil sħabu reliġjużi bil-marda kien jgħix għalih waħdu f'daqsxejn ta' qarix f'nofs għalqa. Imbagħad għall-10 snin li ġew wara intefa' jiġri ma' Franza kollha jippredika l-missjonijiet fil-parroċċi. Fl-1641 bl-għajnuna ta' Madeleine Lamy fetaħ dar għan-nisa u x-xebbiet li kienu jixtiequ jinqalgħu minn ħajja ħażina. 3 snin wara fda f'idejn is-sorijiet viżitaturi ta' Caen. Fl-1643 ħareġ mill-Kongregazzjoni tal-Oratorjani biex iwaqqaf il-Kongregazzjoni ta' Ġesu u ta' Marija, magħrufa wkoll bħala l-Ewdisti, għall-formazzjoni tal-kleru u għax-xogħol tal-missjonijiet. Il-Qaddis fetaħ numru ta' seminarji. Fl-1650 waqqaf is-sorijiet tal-Karità tar-Refuġju li l-għan prinċipali tagħhom kien li jaħdmu għan-nisa penitenti. Din il-kongregazzjoni baqgħet dejjem tikber u fis-sena 1835 ħareġ minnha il-Kongregazzjoni tas-Sorijiet tal-Bon Pastur. Waqqaf ukoll l-għaqda tal-qalb tal-om l-aktar ammirabbli li hi bħat-Terz Ordni ta' San Franġisk. San Ġwan kellu jħabbat wiċċu ma' oppożizzjoni qawwija mill-Ġansenisti u minn Oratorjani. Kien ġie ikkalunjat speċjalment wara li waqqaf is-sorijiet tal-Karità tar-Refuġju. Għal xi żmien kien itteħidlu il-permess li jippredika u jqara. F'dak iż-żmien intefa' jikteb u jxerred id-devozzjoni lejn il-qalb ta' Ġesu u lejn il-qalb ta' Marija. Fost il-kitba spiritwali tiegħu insibu id-devozzjoni lejn il-qalb adorabbli ta' Ġesu u l-ammirabbli qalb tal-wisq imqazza Omm Alla. Miet f'Caen fit-19 ta' Awwissu 1680 meta kellu 79 sena u ġie ikkanonizzat mill-Papa Piju XI fl-1925. San Ġwan huwa magħruf bħala wieħed minn tal-ewwel nett u mill-aqwa li xerdu id-devozzjoni lejn il-qalb imqazza ta' Ġesu u l-qalb immakulata ta' Marija. Għaliex qiegħed jew qiegħda hawn? Ma rridx infisser hawn tara dan il-vidju, imma qed ngħid qiegħed hawn jew qiegħda hawn fid-dinja. X'inhu l-iskop ta' ħajtek? Din hija l-aktar mistoqsija importanti li wieħed għandu jistaqsi. U minkejja dan huwa faċli li wieħed jinjora din il-mistoqsija meta jinqabad fid-dettalji tal-ħajja ta' kuljum. L-aktar tweġiba sempliċi għal din il-mistoqsija hi li inti nsab hawn għall-imħabba. Inġejt maħluqa għall-imħabba, anzi ġejt maħluqa biex ikollok għaqda mal-imħabba innifisha li hi Alla nnifsu. Għax kif jgħid San Ġwan, Alla huwa mħabba fl-ewwel ittra lil Ġwanni, kapitlu 4 vers 8. I propju din l-għaqda ma' Alla mħabba li l-aktar tispikka f'dan il-qaddis tal-lum li kellu devozzjoni speċjali lejn il-qalb imqazza ta' Ġesu. Araw ftit x'kiteb dwar l-għaqda ma' Alla li tibda f'din id-dinja u tilħaq il-milja tagħha fis-sema. M'hemmx ħajja vera għalik jekk mhux Ġesu Kristu.
għax huwa hu s-sors tal-ħajja vera. Irid ikun kemm is-sors kif ukoll l-iskop ta' ħajtek. Int maqut ħaġa waħda ma' Ġesu kif il-ġisem hu maqut mar-ras. Għalhekk għandu jkollok nifs wieħed miegħu, ruħ waħda, ħajja waħda, rieda waħda, moħħ wieħed, qalb waħda, u hu għandu jkun in-nifs tiegħek, qalbek, imħabbtek, ħajtek, kollox. Dawn id-doni kbar f'min qed jimxi wara Kristu jibdew ma li tirċievi s-sagrament tal-mamudija, jiġu miżjuda u msaħħa permezz tas-sagrament tal-konfermazzjoni tal-grisma u billi wieħed jagħmel użu tajjeb minn grazzi oħra li jagħti Alla u billi ma jitraskurax is-sagrament tal-qrar. Permezz tas-sagrament ta' tqarbin din l-għaqda tilħaq il-perfezzjoni. Hekk kitbilna dan il-qaddis. Inti temmnu dan? Verament temmnu? Inħeġġek iġġedded il-fidi tiegħek f'din ir-realtà li inti tagħmel parti mill-ġisem mistiku ta' Kristu. U issa, f'dak kollu li se tgħix, kun dak li verament int u għejx dak li nħlaqt għalih. Din li ġejja hija talba ta' San Juan Eudes. Omulej, int ħlaqtni għalik biex inħobbok u ngawdik, tjubija infinita, spuħija li ma tistax tiġi deskritta. Tħallinix nitlef il-viżjoni sublimi tiegħek li inti lan aħħari ta' ħajti u r-raġuni għalfejn għandi nitqabad. Tħallix li jien nintilef fi pjaċiri tal-mument li jumbat jisfaw fix-xejn u li ħlejja oħra jistaw joffruli. Amen.